Il-priġunieri li hemm bħalissa fil-faċilità korrettiva ta' Kordin aktar mill-irdoppjaw, tant li minn 250 priġunier ftit ta' snin ilu, illum hemm aktar minn 550 priġunier. Waqt ċerimonja li saret fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kienu inawgurati 3 vannijiet ġodda li fihom jinġarru l-priġunieri, van taqsima Yours tal-imtaħleb kif ukoll karozza taqsima tal-klieb tal-Pulizija. Dawn swow b'kollox kważi 100,000 euro. Fl-inawgurazzjoni l-Ministru Carmelo Abela qal li bħala parti mill-proċess ta' modernizzazzjoni tal-faċilità korrettiva ta' Kordin qed issir riforma amministrattiva, xogħol infrastrutturali u programmi professjonali biex il-priġunieri jużaw iż-żmien tagħhom aħjar. U qal li kien installat tamir elettroniku għal aktar sigurtà. Fosthom 17 il-kamera tas-sigurtà u metal detectors f'diversi diviżjonijiet tal-ħabs. Il-Ministru qal li l-estensjoni tat-taqsima tal-ħabs Yours fl-imtaħleb għal priġunieri żgħażagħ se titlesta fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena.